Bħalissa m'hemmx riżorsi biex tingħata s-servizz meħtieġ fil-komunità. Din hija tweġiba li ġuvni ta' 29 sena b'diżabilità intellettwali ħa mingħand l-Aġenzija Sapport tat-talba tiegħu biex jibda jattendi f'ċentru ta' matul il-jum għall-adulti għal persuni b'diżabilità. Talba lilu 10 snin jistenna biex tiġi approvata. Sa 18-il sena l-ġuvni kien għadu jattendi l-iskola Guardian Angel fejn kien jitħallat ma' tfal oħra, iżda meta kiber ma setax jibqa' jattendi hemm. Għalhekk il-familja talbet għal servizz fil-komunità fejn offrit ukoll li kienet lesta tibda twassal lil ġuvni fiċ-ċentru għall-adulti biex tevita spejjeż żejda. Matul is-sajf li għadda l-familja kellha laqgħa mal-Kumitat tal-Allokazzjoni tas-Servizzi fih dan l-Aġenzija Sapport biex jiġi deċiż il-futur ta' dan il-ġuvni. Bir-risposta li ngħatat issa tkun li l-ġuvni jingħata l-għajnuna biss meta u jekk ir-riżorsi ikunu disponibbli. Meta wieħed jiġi iffaċċjat li fuq affarijiet bażiċi bħal dawn jkun iffaċċja b'sitwazzjoni li jgħidlu m'għandix riżorsi, naħseb li hija serja ħafna. Naħseb li jiena li dawn huma sitwazzjonijiet fejn irridu nassiguraw li jkollna riżorsi biżżejjed biex l-affarijiet bażiċi, dan hemmx lussu fihom dal-affarijiet, imma affarijiet bażiċi dawn in-nies isibuha din l-opportunità. Joe Gerada jgħid li nuqqas ta' servizzi fil-komunità jaffettwaw ħażin mhux biss lill-individwu, iżda anke lill-familja tiegħu. Jipoġġi pis fuq il-familja, għaliex ovvjament il-pis ikollha ġorru kollha l-familja. Naturalment il-familja ma jkollix l-iżvok tagħha fejn hija f'ċerta ħin tista' jkollha rasa mistrieħa li persuna b'diżabilità tkun qiegħda x'imkien sejf biex huma anki jkunu jistgħu jagħmlu bżonnijiet tagħhom għadi pereżempju u bżonnijiet oħra li l-familja jkollha bżonn, allura jiżdied l-istress u l-pis fuq dik il-familja. Apparti l-iżolament tal-persuna b'diżabilità nnifisha.